F'laqgħa tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCSD, il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana ppreżenta r-rapport annwali ta' progress għal Malta waqt li ħasem f'diskussjoni relatata mal-imsieħba soċjali. Il-Ministru sqar li dan ir-rapport jikkonferma l-andament b'saħħtu tal-finanzi ta' pajjiżna fejn id-deficit li kien previst li jilħaq l-4% issa jirriżulta li kien aħjar waqt li sal-2026 mistenni jinżel taħt it-3%. Dan juri kif il-miżuri tal-baġit huma sostenibbli. Il-Ministru tenna li dan jippermetti lill-Gvern li jkompli jappoġġja lill-familji u n-negozji mingħajr ma jitrażżan it-tkabbir ekonomiku. Fl-istess ħin jissok tal-impenn fl-investiment fil-ħiliet u l-edukazzjoni biex tiġi assigurata l-istabilità fit-tul ta' pajjiżna. Segretarju Parlamentari għad Dialogu Soċjali NDLU li wkoll kien preżenti f'din il-laqgħa tal-MCSD bħala waħda kruċjali li tat stampa ċara lill-imsieħba soċjali ta' fejn jinsab pajjiżna u fejn irid imur fis-snin li ġejjin. Għalli din id-diskussjoni kontinwa bejn l-amministrazzjoni u l-MCSD turi kemm il-Gvern huwa trasparenti u miftuħa dialogu. Illum komplejna naraw il-Gvern jiġi qudiem l-imsieħba soċjali u jispjega l-qagħda b'saħħitha finanzjar ta' pajjiżna u fejn irridu morru. Dan huwa d-dialogu soċjali li rrid inkompli nara, wieħed miftuħ, trasparenti u se jwassal għal viżjoni ta' għada fejn irridu naraw pajjiżna jmur biex fl-aħħar mill-aħħar igawdi minnu kulħadd. Iż-żgħażagħ, ġenerazzjonijiet futuri, l-anzjani, il-pensjonanti, in-negozjanti tagħna u allura nħares il-qudiem biex inkomplu ninvestu fid-dialogu soċjali f'pajjiżna. Iċ-chairperson tal-MCSD l-Perit David Xwiereb stqar li din il-laqgħa ma kienitx iffukkata biss fuq il-qagħda makroekonomika tal-pajjiż, iżda wkoll fuq kif din qed tinfluwenza l-ħajja ta' kuljum tas-soċjetà Maltija. Din il-laqgħa inkludiet ukoll ħarsa lejn il-futur u eżaminat l-influwenza ta' sviluppi Ewropej u globali fuq il-prijoritajiet nazzjonali ta' Malta.